Unexpected għaliex ma kelli lebda pjan li noħroġ dan l-album din is-sena. Hekk iddeskriva isem is-sitt album il-ġdid tiegħu Fabrizio Faniello. F'intervista fit-teatru tal-Pandora fiż-Żejtun, Fabrizio tkellem dwar il-ħidma li saret fuq dan l-album wara perjodu diffiċli f'ħajtu. Unexpected jismu l-album u Unexpected kien ukoll li jasal dan is-sitt album tiegħi għaliex. Wara da xejn struggles li kellu wkoll f'ħajti, ovvjament. Dal-proġett kien suppost diġa annunċat 3 snin ilu. Tul il-karriera mużikali tiegħu, Fabrizio Faniello rrappreżenta lil Malta 3 darbiet fil-Eurovision Song Contest, iżda l-karriera tiegħu ma waqfitx hemm. Qal li dan l-album jirrappreżenta għalih fażi ġdida fil-karriera tiegħu li jinsab eċitat ħafna dwarha. Hemm kanzunetti bħala fil li jekk trid, hemm kanzunetti wkoll bl-Indonezja, Heavenly, miktuba minn Pola Belo. U Ġorġina ma bil-lingwa indoneżjana bil-Bahaza, mbagħad hemm ovvjament Live Goes On, kanzunetti oħra ġodda, flim kien ukoll ma' Unexpected. Intant il-kantant Malti ma naqas milli jispjega l-ħsieb wara dan il-proġett. Album iktar matul, il-kanzunetti fihom messaġġ, pereżempju Unexpected hija wkoll fiha messaġġ għaliex kanzunetta titratta fuq persuna li tkun weħeda.